It-tmien bejt tal-instabet fil-bajja tar-Ramla l-Ħamra fit-8 ta' Awwissu ta' din is-sena infetħet illum briqqa mill-lera flimkien ma' Nature Trust Malta. Il-bejta kellha total ta' 76 bajda u 67 minn dawn faqsu b'suċċess. Dan wassal sabiex dan l-istaġun kien wieħed li jibqa' jitfakkar bi ftit iktar minn 400 fekkruna rilaxxata fis-salvaġġ s'issa. Il-kap eżekuttiv tal-ERA Kevin Merċija għal kif konformità mal-vissjoni tagħha l-ERA tkompli tagħmel l-isforzi kollha tagħha għal konservazzjoni tal-ħajja selvaġġa biex ittejjeb l-ambjent ta' Malta għal kwalità ta' ħajja aħjar. Merċija semma kif l-ERA se tkompli tappoġġja lil Nature Trust fil-proġett tagħha ta' riabilitazzjoni tal-annimali salvaġġi u jimpenjata li tipprovdi riżorsi għal protezzjoni tal-annimali salvaġġi, speċjalment fir-rigward ta' speċi li jinsabu fil-periklu tal-estinzjoni bħal fekruna l-komuni. Kienet din il-ħidma li qallet ukoll kuxjenza pubblika dwar l-importanza tal-konservazzjoni tal-fkieren tal-baħar fejn qal li wieħed għandu jingħaqad mal-ERA f'din iċ-ċelebrazzjoni li qed tiġi ċċelebrata ta' staġun rekord. L-ERA semmiet kif hekk kif waslet biex tfaqqas l-aħħar bejta b'dik numru 7 li tinsab ġewwa Ramla tal-Mixquqa qed tkompli tappoġġja lil Nature Trust Malta fil-protezzjoni tal-bejtiet tal-fkieren u twettiq ta' salvataġġ u riabilitazzjoni ta' annimali oħra madwar il-Gżejjer Maltin.